Studju ekonomiku dwar il-proġett ta' spazju miftuħ li se jibda jiġi żviluppat fi Rabat Għawdex ikkonkluda li l-impatt finali tiegħu fuq l-ekonomija tal-Gżira u tal-pajjiż in ġenerali mistenni jilħaq 5 darbit aktar mill-investiment kollu li se jsir. Il-Gazzetta Kulħadd irrappurtat l-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex ippubblika studju li juri li fil-fażi ta' żvilupp sal-2030 il-proġett mistenni itejjeb il-prodott gross domestiku qawċi madwar 13 miljun euro kull sena li jfisser titjib ta' 2% fir-rata tkabbir fil-Gżira. Meta tintemm il-kostruzzjoni, il-GRDA qed tisma' li l-proġett xorta se jħalli impatt permanenti ta' madwar 1.2% fuq il-ġid nazzjonali għawċi. Dan il-proġett mistenni iħalli effetti pożittivi fl-attività kummerċjali u dik soċjali f'Għawdex. Dan mistenni iżid l-impjiegi madwar 225 persuna. Dan il-proġett se jiswa 35 miljun euro u l-istudji tal-GRDA qed jimplika li dan il-proġett se jkabbar il-ġid nazzjonali madwar 170 miljun euro sal-2040. Il-proġett ta' spazju aħdar se jkun mifrux fuq medda ta' aktar minn 28 metru kwadru waqt li se joħloq minn 180 spazju ta' parkeġġ taħt l-art biex itaffi il-problema li teżisti fil-qalb ta' din il-Gżira. F'Ġunju li għadda il-GRDA nedit proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Dan il-proċess se jibqa' miftuħ sal-1 ta' Settembru.